Tul il-jum tal-ħamis intemm is-summit bejn il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea u dawk tal-Amerika Latina u l-pajjiżi tal-Karibew. Lan tas-summit kien li ż-żewġ naħat jitkellmu b'kunsens dwar l-isfidi li qed tiffaċċja d-dinja. Irridu nsaħħu r-rabtiet tagħna li jkunu bbażati fuq għanijiet komuni u rispett reċiproku, qal il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk. Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret li se tkun qed tgħin b'230 miljun euro l-isforzi għal żvilupp sostenibbli fil-pajjiżi tal-Amerika Latina u l-Karibew. Filwaqt li l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Federica Mogherini iffirmat ftehim ta' 346 miljun euro finanzjament reġjonali mal-pajjiżi tal-Karibew sas-sena 2020. Wieħed mill-għanijiet ta' summit bħal dan kien li terġa' titla' fuq l-aġenda il-possibilità ta' negozju ħieles bejn iż-żewġ naħat, għalkemm minn dan il-lat ftit li xejn kien hemm progress. Il-President tal-Brażil Dilma Rousseff qalet li pajjiżha flimkien mal-Arġentina, il-Paragwaj, l-Urugwaj u l-Venezuela se jkunu jistgħu jresqu l-proposti tagħhom fi żmien li ġej. Għal dan is-summit attenda wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat li deskrivih bħala opportunità tajba għal pajjiż bħal Malta li għandu ftit kuntatti u preżenza f'dawn il-pajjiż imbeda biex jibni dialogu u jiftaħ opportunitajiet ġodda.